Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Ara fejnhom? Ara fejnhom resqin l-hawn? Resqin iktar fil-qrib? Ara, aw, kif aħna tfal? Qed inħares lejn is-sema tafu x'qed nagħmel? Qed nara qata ta' safar. Jiġifieri grupp ta' safar itiru flimkien u ġejjin lejna. Waslu tfal, waslu! Wow! Kemm huma sbieħ, xi pjaċir kemm nieħu gost nara la safar itiru fis-sema. U tafx nieħu gost ukoll inkun fil-kampanja u noqgħod nisma' la safar ipespsu ħelu ħelu minn siġra għall-oħra. F'Malta għandna ħafna tipi ta' safar tafux. Hemm dawk li jgħixu magħna is-sena kollha, dawn huma bħal ġirien tagħna li narawhom kull jum. U mbagħad hemm oħrajn li huma turisti. Jiġu jżuruna l-ftit xhur meta t-temp ikun sabiħ għalihom u mbagħad itiru lejn pajjiżi oħra. Kif jagħmel l-asfur hux? Jiftaħ il-ġwienaħ beraħ, jibda jolli u jniżżel il-ġwienaħ u vrum jitlaq itir. Wiit! Kemm kwiet fir-razzett. Il-ħbieb qed jilagħbu flimkien bla storbju. Imma jisimgħu ftit. X'inhu dan il-ħoss ħelu? Għanja sabiħa li qatt ma semgħuha daqshekk ċara qabel. Il-ħbieb kollha waqfu, qed jissemmu u qed jippruvaw jifhmu minn fejn ġejja din il-melodija sabiħa. Zizi ħasbet li forsi kien Nunu qed idoq il-kitarra tiegħu. Imma Nunu jċaqlaq rasu. Le, mhux Nunu. Mela forsi Kika qed kanta kanzunetta ġdida? Kika xengel rasa wkoll. Mixi. Mela żgur li Ġiġi xel it-televiżjoni u ħallih bil-volum għoli? Imma Ġiġi qed jurihom li t-televiżjoni mitfi. Allura il-ħoss żgur li ġej minn barra? X'jista' jkun dan il-ħoss? Il-ħbieb jiddeċidu li jinvestigaw flimkien. Tgħid minn ġej dal-ħoss? Forsi minn dal-fjuri? U le mela minn max-xadba? Lanqas? L-anja qed tinstema' aktar viċin. Qed tiġi minn ħdejn il-ħajt tal-ġebel tar-razzett. Iħarsu l-fuq u ara l-ħoss minn fejn ġej. Dan asfur. Imma mhux asfur kwalunkwe. Dan l-asfur ngħidulu il-Merill. Il-Merill huwa l-asfur nazzjonali ta' Malta. Kemm għandu kulur blu skur sabiħ. Ara, hawn iktar safar. Dan l-asfur ħelu niżel jixrob minn din l-adira. Asfur żgħir u kannella. Dawn naraw ħafna minnhom u ngħidulu asfur tal-bejt. U wara din ngħidula ħamiema. Kemm qed jinżlu safar sbieħ u ħelwin fir-razzett ta' Zizi u sħaba. Jekk issib dudu fuq werqa jiekol jibla bl-akbar ħerqa ħallih jiekol ħallih jikber bla tfixkil. Tmislux rasu, tmislux idu, ara isma tikx fastidju ħallih jikber sabiex u jisir dudu twil. Min filgħodu sa flaxija ħallih jiekol bla mistija u milli kelmu żgur se jieqaf qatt. U jekk dan taraħ jinbidel
Jekk isib dudu fuq werqa jiekol jibla bl-akbar ħerqa ħallih jiekol ħallih jikber bla tfixkil. Tmislux rasu, tmislux idu, ara qis ma tiex fastidju, ħallih jikber sabiex u jisir dudu twil. La taqdux u tieħdu miegħek, ma jridx jiġi id-dar tiegħek, għaliex hu mhuwiex maħluq biex ikun pent. Imbagħad wara ikla kbira huwa jorqod raqda twila, u jqum jkun inbidel sar farfett. Asfur wieħed. Żewġ asafar. Ħafna asafar. Il-maril. L-asfur tal-bejt. Ħamima. Kemmu sabiħux, ux veru. Tiftakar xedna li ismu? Ara, ħaninkom ftit. Ismu jibda litra M. Jisisa meril. Daku, il-meril. Il-meril huwa asfur speċjali ħafna lina l-Maltina, xuwa l-asfur nazzjonali ta' Malta. Dan ifisser il-intażel biex jirrappreżenta l-asafar kollha ta' pajjiżna. U kif nistgħu narfuh? Normalment ikollu kulur blu skur. Jgħix ħdejn il-blat u xtut tal-baħar u għandu għanja ħelwa ħafna. Issa logħba għalikom. Sib il-meril. Mela, f'din l-istampa ximkien hemm moħbi il-meril. Tistgħu issibuh? Tiftakrux kulur edna li għandu l-meril? Isa ftakar. Għandu kulur blu skur. Ara ħantikom ftit ħin. Qegħdin tarawh. Emmu proset sibtuh. Issa, id-darba li jmiss li tkunu barra, oqgħodu attenti u isimgħu sewwa. Forsi tisimgħu l-anja ta' xi asfur intom ukoll. Narakom għall-avventura li jmiss. Ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan, għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.